Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin donazzjonijiet minn in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Carlo Borromeo, Isqof. San Carlo twieled fl-1583 rib Milan, studja l-liġi ċivili u anke l-liġi tal-Knisja. Il-Papa Pio IV kien it-tiju tiegħu. U meta kellu 21 sena għamlu kardinal. Imma kompla jistudja u sar assis. U mbagħad meta kellu 26 sena il-Papa ħatru Isqof ta' Milan. San Carlo kien bniedem għaref u spiritwali ħafna, kien jitlob ħafna u jsum u jagħmel il-penitenza u ħall-missjoni tiegħu bħala Isqof ta' Milan bl-ikbar serjetà u ħeġġa ipprova iwettaq il-riformi li ried il-Konċilju ta' Trento li kien għadu kif intemm. Bena seminarji u ħaħsieb il-formazzjoni tal-kleru, ġidu qasmu lill-foqra u meta faqqet il-pesta fl-1576 San Carlo stess kien idur bil-morda. Imbagħad fil-fatt huwa miet fl-1584 meta kienet għandu biss 46 sena. Imma f'dawk is-46 sena għamel ħafna ġid. Nitolbu l-mulej biex fuq l-eżempju ta' San Carlo jgħinna ħalli anki aħna dejjem nippruvaw nieqfu mal-foqra u mal-morda. Nagħtu bidu għal din il-quddiesa billi l-ewwel nett nitolbu maħfra ta' ħtijietna. Int li tiftaħ dirajk lill-midinbin u taħfrilhom mulej ħniena. Mulej ħniena. Int ir-raj it-tajjeb li tara fin-naċ tiegħek Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Ħares mulej fil-poplu tiegħek dak l-ispirtu li bih imlejt lill-Isqof San Carlo Borromeo. Ħalli l-Knisja tiegħek tiġġedded bla qiegħda u tkun ġbija ta' Kristu biex tista' turih lid-dinja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla
u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Eżis, nistaqsijin forsi Alla ċaħat lil poplu tiegħu? Żgur li le, għax jien ukoll Iżraeli, min nisel ta' Abram, mit-tribu ta' Benjamin. Alla ma ċaħdux lil poplu tiegħu li hu kien għażel sa minn qabel? Mela ngħid jien jaqgħu tfixklu biex waqgħu għal kollox? Żgur li le, imma bis-saħħa tal-ħtija tagħhom waslet is-salvazzjoni għand il-pagani biex il-Lut tiġihom lejra għalihom. Jekk mela l-ħtija tal-Lut sfat ta' ħafna ġid tad-dinja u l-waqa' tagħhom ta' ħafna ġid tal-pagani, kemm se tkun aktar is-salvazzjoni tagħhom ilkoll. Ma rridx li ma tkunux tafu ħuti dan il-Ministeru, li ma tmorrux taħsbu li intom xi orrif. L-ebbusija tal-qalb li waqgħet fuq parti minn Iżrael tibqa' sakemm tidħol il-milja tal-pagani. U hekk Iżrael kollu jkun salf. Kif inhu miktub, Għad joħroġ minn Sion il-feddej, inneħħi l-ħażen minn Ġakob, u dan ikun il-patt tiegħi magħhom meta nnaħħilhom dnubietom. Skont l-Evanġelu huma edewwa minħabba fikom. Skont l-għażla huma maħbuba minħabba missirjietom. Alla ma jreġġax lura id-doni u s-sejħa tiegħu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm risponsoljali. Il-mulej ma jitlaqx lill-poplu tiegħu. Flimkien, il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu. Ħini l-bniedem li jint twidbu mulej li talmu il-liġi tiegħek biex isserħu fihim il-għawġ. Flimkien, il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu. Għax il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu, ma jħallix il-poplu il-wirt tiegħu. Għax il-ħaq jerġa' jsir bil-ġustizzja u fuqu jimxu daw kollha ta' qalb safja. Flimkien, il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu. Li kieku l-mulej ma tanix lajnuna għal ftit ma tħallx fis-skiet tal-mewt. Biżżejjed ngħid qiegħed tiżloq riġli biex tjubitek mulej tweżinni. Flimkien, il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi jgħid il-mulej u tgħallmu minni għax jien ta' qalb ħelwa u għomli. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Darba kien is-sibt Ġesu daħal għand wieħed mill-kapijiet tal-Fariżej biex jiekol għandu u huma għadu għajnejhom fih. Billi raba għajnejh kif il-mistidnin bdew jażlu il-postijiet ta' quddiem fil-mejda, għalilhom din il-parabola. Meta wieħed jistiednek għal xi festa ta' tieġ, tmurx toqgħod fil-post ta' quddiem li ma jkunx hemm xi mistieden aqwa minnek u dak li jkun stieden lilek u lilu jiġi fuqek u jgħidlek għad il-post lil dan. U inti mbagħad brexa ta' mistħija fuqek ikollok tieħu il-post tal-aħħar. Għal kontrarju, meta tkun mistieden, mur inxteħed fil-post tal-aħħar biex meta jiġi dak li stiednek jgħidlek ħabib itla f'post aktar il-fuq. U dan ikun taġġieħ għalik quddiem dawk kollha li jkunu fil-mejda miegħek. Għax kun min jitkabbar jiċċekken
u min jiċċekken jitkabbar. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Min jitkabbar jiċċekken u min jiċċekken jitkabbar. Ġesu kellu ħabta jaqlibhom ta' taħt fuq l-affarijiet. Jgħid il-kontra ta' dak li s-soltu ngħidu jew nirraġunaw aħna. Bħal meta qal ħenjin il-fqar fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Aħna nirraġunaw ħafna drabi li aktar tkun ħieni jekk ma tkunx fqir, jekk tkun sinjur. Imma għal Ġesu le, ħenjin il-foqra. Fil-fatt dawn iż-żewġ stqarrijiet ta' Ġesu, min jitkabbar jiċċekken u min jiċċekken jitkabbar, u ħenjin il-foqra fl-ispirtu għandhom ħafna x'jaqsmu ma' xulxin. Tkun fqir fl-ispirtu jfisser li tkun umli, ma titkabbarx. Taraf li m'intix aħjar mill-oħrajn. Taraf li għandek bżonn l-għajnuna, speċjalment l-għajnuna ta' Alla. Il-Vanġelu tal-lum jgħidilna li Ġesu kien mistieden għall-ikel għand wieħed mill-kapijiet tal-Fariżej. Ġesu kien iħobb imur għall-ikliet. Kemm il-darba nsibu fil-Vanġelu li kien mistieden għall-ikel għand xi ħadd u ġieli kien jistieden ruħu bidejh. Bħal meta lil Zakkew li tela ma' siġra biex jarah għallu inżel minn hemm għax illum jeħtieġ li niġi għandek. Jew meta kien imur għand il-familja li kienu ħbib tiegħu tal-Lażru, Marta u Marija biex jiekol għandhom. Fuq kollox Ġesu waqqaf l-Ewkaristija waqt ikla, waqt l-aħħar ikla. Ġesu nota li l-mistednin kienu ifittxu l-postijiet ta' quddiem. Naturalment, iktar ma inti tkun qrib ta' dak li stiednek il-quddiem, iktar turi kemm inti importanti. Imma Ġesu jgħidilhom biex jagħmlu l-kontra, mhux ifittxu l-postijiet ta' quddiem. Naturalment hawn ħafna nies mhux dawk il-mistednin biss li jfittxu, li jitkabbru, għandna dak li ngħidulhom l-status symbols li biex turi kemm inti importanti fejna fina, forsi jkollok dar kbira u sabiħa jew xi karozza lussuża ħafna jew issifer 3 u 4 darbiet fis-sena biex tgħid jiena minix bħan-nies komuni ara jiena nista' u niflaħ. Imma Ġesu qed jgħidilna biex ma nitkabbrux, biex inkunu umli. U li tkun umli ma tfissirx li termi lilek innifsek, li tkun umli jfisser li tara fit-tajjeb li għandek u l-koll għandna t-tajjeb tagħna u taċċetta lilek innifsek kif inti. Li tkun umli jfisser li tara fil-valur tiegħek bħala iben jew bint Alla. U taraf li dak li inti u dak li għandek huwa don huwa rigal ta' Alla. U li għalhekk m'għandniex għalfejn noqogħdu niftaħru bih jew inkella għandna narfu li dak li għandna nippruvaw naqsmuh mal-oħrajn. Nitolbu lill-mulej biex jgħinna ħalli ma nitkabbrux, ħalli nkunu umli f'dan is-sens. Li narfu li dak kollu li aħna huwa don, huwa rigal li tagħna Alla. Fl-istennija tal-jum meta fina l-imħabba t'Alla ssir perfetta, b'umiltà u sempliċità
inresqu quddiem il-mulej dawn it-talbiet tagħna fil-waqt li ngħidu għamilna mulej perfetti fl-imħabba. Għamilna mulej perfetti fl-imħabba. Mulej inturi ruħek lil minu umli. Għamel li fuq l-eżempju tal-Verġini Marija il-Knisja tkun il-qaddejja umli tiegħek fid-dinja nitolbu. Għamilna mulej perfetti fl-imħabba. Mulej inti turi wiċċek il-binqija tibati, biddel il-femmiet tas-setanin tal-art biex iħabbirku għal paċi u l-ġustizzja fost il-bnedmin nitolbu. Għamilna mulej perfetti fl-imħabba. Mulej inti titkellem fiskiet, ejna nisimaw il-krib ta' l-imsejknin u l-foqra nitolbu. Għamilna mulej perfetti fl-imħabba. Mulej inti tinata għalina taħt il-ħobs u l-imbit. Kun maħna il-koll biex bħalek noħfru ħajjitna l-ħutna nitolbu. Għamilna mulej perfetti fl-imħabba. U Alla missier li bat li libnek biex isalvana u rittu jisir bniedem bħalna minn Marija Verġini, il-qattalb tal-poplu tiegħek fil-mixja tiegħu lejk u għatih li jasal fejn int qed tgħix wis-saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla, il-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta li qiegħdna fuq l-artal tiegħek fit-tifkira ta' San Karlu Borromeo kif inti glorifikajtu għal ħeġġa tiegħu bħala raj tal-merħla tiegħek u għal-kobor tal-virtujiet tiegħu, hekk ukoll bil-qawwa tas-sagrifiċċju li se noħfrulek għamel li jkollna kotra ta' frott mill-emil tajjeb tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Karlu Borromeo, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaha fil-erf bit-tagħlim li hu xandar
u tilqa t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobb strat il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol, wara li klaħal kalċi, reġarat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jiqbal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, noħfrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn qudiemek biex naqduk. U mit-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqazza Omm Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġri, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull imkwiet.
aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu l-paċi lil xulxin. Ġisem li kien ma' tem ta' sidna ġalli. Kunu jiswaw lilna jistani. Unħajja ta' dej. Ħaruf talla Li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu Ġesu il-ħaruf talla li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħenni naħna li ħanersqu għall-ikla tal-mulej. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej, il-misteri qaddisa li bihom tqarbilna jimlew lil ruħna b'dik il-qawwa li bija San Carlo Borromeo wera ruħu bħala ministru fidil kollu imħeġġeġ bl-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Naslu fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nixtiequ ninformawkom li l-Arċidjoċeżi ta' Malta qed tilqa' ordnijiet minn qabel għad-djarju l-ġdid tagħha għas-sena 2024. Id-djarju li huwa bil-Malti jinkludi l-iskrittura u l-qaddis tal-jum, riflessjonijiet u dati tal-festi f'Malta u Għawdex fost l-oħrajn. Biex tordna l-kopja tiegħek, żur knisja.mt/djarju. Grazzi tal-li naqadtu magħna.
Najdu il-Rożarju fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' talb tagħna, eħlesejna u jqaf magħna. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna. Għalik isma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li iktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun omm Alla. Nissirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna, għalik isma' talb tagħna, dak li Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li iktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru minn tal-ferħ, meta Sittna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Rina l-inti omna li kismat tal-btana, dak Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint, kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima Amen. lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik ismat tal-btana dak li twilet għalina,
u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li iktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ. Meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int, kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Ammen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Ammen. Marija Santissima urina l-inti jomna, għalik isma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li iktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru minn tal-ferħ, meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Ammen. lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina l-inti jomna, għalik isma talbtana dak li twilet għalina. U rrit ikun bniedem bħalna Ġesu għafrinna dnubitna ħarisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-erwiħ kollha, speċjalment dawk li ktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Najdu salve Reġina, slima għalik Sultana, tal-ħnina, ħajjaħ l-ewwa u tamatana, slima għalik. Lilek inajtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitnieħdu, aħna li nikbu u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġini Marija. Skont il-fema u għal-bżonnijiet tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatilna llum, aħfrinna tnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Ngħidu l-litanija, mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. L-iżjed safja. Itlob għalina. L-iżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-Qudusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina.
amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġ tal-emigranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġini, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana nisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana imtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisom Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġelu. San Mikiel Arkanġelu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġini Marija li l-kalla fdalek lill-libnu fik Marija għedet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult u mqaddes Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, San Carlo, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek
ek li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla, Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija, Verġini Uom, imbirek San Giuseppe, Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-Anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.